taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Jum fost l-oħrajn, dudu aħdar żgħir kien barra jfittex l-ikel meta sab kaxxa żgħira tal-fidda. Din kienet moħbija taħt munzel weraq. Iżda meta dan ħariġa minn taħt il-weraq, din il-kaxxa bdiet tleħ u tleq taħt ir-raġġi qawwija tax-xemx. Fuqha kellha dekorazzjonijiet elaborati ta' fjuri u għasafar il-ġmiel tagħhom, dadu ma setax jaqla jnejh minn fuqha. Tajt. Id-dudu ċkejken fetaħ il-kaxxa b'kawtela kbira u b'dak li ra ġewwa staġeb iktar milli bid-dekorazzjonijiet li kien ra fuq barra. Hemmhekk sab li sbaħ 5 ħaġriet prezzjużi li qatt kien ra. Dawn bdew jibrillaw fir-raġġi qawwija tax-xemx waħda iktar mill-oħra. Tajt niftaħ. La ma nistax. Nistax. Dadu ntebaħ li kien sab xi ħaġa vera prezzjuża u għalhekk għalaq latu tal-kaxxa bil-ħeffa u kaxkar il-kaxxa tal-fidda lejn id-dar. Intom għandkom xi ħaġa moħbija? Għandkom xi kaxxa tal-fidda wkoll? Fit-triq beda jħares kontinwament madwaru biex jiżgura ruħu li ma kien hemm ħadd jarah. Għalkemm ma seta' jilmaħ lil ħadd, xorta ħassu skomdu bħalli kieku kien hemm xi ħadd josservah u jsegwih. Anka jien hekk qed inħossni meta naqrak ktieb tiegħi. Hekk kif wasal id-dar, dadu ħeba t-teżor f'post sikur u kien sejjer lura fl-eliqi jfittex l-ikel. Iżda hekk kif xiref barra mid-dar intebaħ kemm kienet faċli biex xi ħadd jidħollu fid-dar u jisraqlu it-teżor. Għalhekk dadu biddel femtu u baqa' ġewwa jassess it-teżor. U wara ftit però beda ġej il-ġuħ. Iżda minkejja l-ġuħ, dadu ma xtaqx jitlaq minn daru. Sa dan it-tant sħab dadu bdew jistaqsu għalih. Kellhom aħbarijiet sensazzjonali x'jagħtuh. Imma dan għamel tajjeb tajt li baqa' d-dar jieħu ħsieb it-teżor. U sħabu ma jimmissjomx tgħid. Il-Kunsill Lokali ta' Ħaldud kien ser jorganizza festa biex in-nies tar-Raħal jiċċelebraw il-bidu tar-rebbija. Reġa' sar il-ħin. Għas il-kafè ma lħaqt ħadd. Jkolli nħalli hawn nieħu lura miegħi.